Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu tweled għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfirna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq għaraq tad-demm. Mulej Ġesu nitolbuk għatina l-grazzja illi naħtlu miegħek fil-Ġetsemani f'dan il-mument. Ejna mulej sabiex bħalek aktar ma nħossu s-talib tal-ħajja fuqna, aktar nfittxu li nitolbu bħerqa ikbar. Nidu li grazzi mulej, għaliex konvinti li l-faraġġ tiegħek ħajkun dejjem magħna anke f'dawn il-mumenti. Ejja Spiritu tal-Alla veruħa, ejja Spiritu tal-Alla veruħa, ejja Spiritu tal-Alla veruħa, ejja Spiritu tal-Alla veruħa, veruħa. Missirna li inti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jiqbal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna, Ġesu tweled għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Għatina grazzja mulej Ġesu li niskopru il-valur u żbuħija tal-ġisem tagħna. Ejna narfu mulej li permezz ta' ġisimna aħna nistgħu nħobbu lil xulxin. Nitolbuk mulej Ġesu għal dawk li jmaqdru l-ġisem
għal dawk li l-ġisem jesponuh mingħajr ebda mħabba, mingħajr ebda deċenza. Tihom il-grazzja mulej Ġesu li jersqu lejk jirċivu d-don tal-indiema u japprezzaw iż-sbuħija tal-ġisem. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqadis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrina dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Għatina grazzja mulej Ġesu li niskopru il-valur u żbuħija tal-ġisem tagħna. Ejna narfu mulej li permezz ta' ġisimna aħna nistgħu nħobbu lil xulxin. Nitolbuk mulej Ġesu għal dawk li jmaqdru l-ġisem, għal dawk li l-ġisem jesponuh mingħajr ebda mħabba, mingħajr ebda deċenza. Tihom il-grazzja mulej Ġesu li jersqu lejk jirċivu d-don tal-indiema u japprezzaw iż-sbuħija tal-ġisem. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Veru ħaj.
Missirna li inti fis-smawiet, jitqadis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrina dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberk int fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberk int fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberk int fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberk int fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu tweret għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Meta nkun naraw bix-xewk mulej Ġesu, waqqgħu kaċċajt b'diversi modi. Għatina l-grazzja li aħna nħobbuk u qatt ma nwaqqgħu kaċċajt bid-dnub tagħna. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet, jitqadis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrina dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa
u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost il-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost il-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost il-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost il-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost il-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost il-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jisma tal-tana. Ġesu twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfirna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenna l-irweq kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Għatina grazzi nitolbuk mulej Ġesu li tbatija fil-ħajja tagħna narfu li nistgħu naqduha ma' tbatija tiegħek u bekk isservi bħala talba għal konverżjonijiet. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak,
Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma t-taltana. Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfirna dubitna ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Mulej Ġesu meta aħna nħarsu lejk imsallab, aħna narfu kemm wikra ħidnu btana, iżda wkoll kemm kbira l-imħabba u l-ħnina tiegħek. Nitolbuk mulej l-grazzja tal-konverżjoni fid-dinja kollha. Għamil il-konverżjoni ġib il-paċi u l-ġustizzja f'qalb il-ġnus kollha. Mulej Ġesu, ejna l-koll kemm aħna nemmnu u nesperjenzaw l-imħabba tiegħek għalina. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, ejja Spiritu tal-Alla Spiritu tal-Alla veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj, veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nobietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu twelet għalina rrid tkun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik lilek ingħidu għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nikbu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina qaddisa Umm Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnobietna bħalma naħfru lil minuħa għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnobietna bħalma naħfru lil minuħa għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ tal-ejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruħu fis-sliem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ tal-ejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruħu fis-sliem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ tal-ejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu ilqa it-talb tagħna. Missier Etern Alla, Ħen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spiritu Qaddis Alla, ħen għalina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Umm Alla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta il-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kowba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda,
itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tar-rużarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familji, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennhom qazzhom Alla, twarab x'talbna fil-tiġijietna, iżda ħlisna dejjem minn kull periklu u xebba glorjuża u imbierka. Nitolbu. O Alla, li liben il-waħdini tiegħek għallanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem bil-mowt il-qawmin tiegħu, għatina nitolbuk li aħna u naħsbu fil-misteri ta' Rużarju Mqaddes tal-Verġni Marija, nimxu fuq kull ma fihom u naqalaw kull ma jwedu bi Kristu Sidna. Amen, Il-mulej ma'kom, u miegħek ukoll, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.